Franco Debono f'intervista li saritlu fuq il-PBS jitkellem dwar dak li għal 3 snin sħaħ il-Prim Ministru batu biex iwassal il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista, Hermann Schiavone. Ħalla li l-vittma jiena affettwatni ħafna dik għax xi ħaġa li ma għamilx, x'passi ħadd jiena informajt il-Kummissarju tal-Pulizija fuq għadina, tajjeb, ma tlabtu xi ħobba si għaliex. Għax jiena għal żmien twil Pier u inti taf, tajjeb, kull rispett ta' Sirik, jiena provajt insolvi internament. Illi jiena provajt nipproteġi r-reputazzjoni tiegħi wismi. Debono referaw koll għal kummenti espressi mill-eks kap nazzjonalista Eddie Fenech Adami fuq il-fatt li Herman Schiavone ma tħallix jikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Jiena x'qal Eddie Fenech Adami, kien hemm xi dikjarazzjoni x'qal Eddie Fenech. Ed, eks President tar-Repubblika, ma naħsibx li għandu jidħol fuq min ikun kandidat jew le. It-tieni, ma it's very petty għal eks President tar-Repubblika li jidħol f'dawn l-affarijiet. Ironikament, f'dak ir-rapport tal-Orizzont kien hemm imsemmi l-isem tal-familja Fenech Adami li qiegħda warajh. Issa Eddie Fenech Adami kienu l-kap tal-partit meta ma ħallix joħroġ. Jiġifieri sa dakka jekk għandu xi pejs jew xi dejn, dak jaraħ miegħu. Minkejla l-allegazzjonijiet li kienu saru minn Herman Schiavone l-Prim Ministru Lorenz Gonzi xorta waħda kien stidnu biex jibda jaħdem fid-distrett. Xi ħaġa li konferma Herman Schiavone nnifsu. Qed snin ilu jiena kont il-qajt mal-Prim Ministru u l-Prim Ministru kien qalli biex nibda naħdem fid-distrett. U allura illum bir-raġun kollu wara li għamilt 3 snin naħdem fid-distrett, in-nies qed ħaj jistaqsu x'kienu ir-raġuni illi jiena m'iniex nikkontesta. Id-deċiżjoni tal-Partit Nazzjonalista li Herman Schiavone ma jitħallix ikun kandidat għall-elezzjoni ġenerali li ġejja ikkonfermat kemm fil-Partit Nazzjonalista għadha tgħaddi tal-Ministru Austin Gatt. Dan għaliex minn din id-deċiżjoni mistenni li jgawdi l-aktar Manuel Delija, il-kap tas-Segretarjat tal-Ministru Austin Gatt u l-moħ wara l-falliment fir-riforma ta' trasport pubbliku.